Uffiċjalment taħt investigazzjoni, id-deputat Laburista Rozjen Kutajer qed tkun investigata mid-Dipartiment tat-Taxxa, kwistjoni li issa ilha għaddejja xhur sħaħ u minkejja dan xorta qed tibqa' żomm posta fil-Grupp Parlamentari Laburista. Skont rapport fit-Times tat-Taxxa qed janalizzaw id-dikjarazzjonijiet li għamlet fl-aħħar snin, id-dħul li kellha kif ukoll l-infiq. Din l-investigazzjoni mid-Dipartiment tat-Taxxa tinkludu wkoll il-ħabib ta' Kutajer Charles Farrugia, magħruf bħala Ċalit Tikka. Farrugia serva bħala sensar u legatament ħal-commission tiegħu fi flus kontanti. Rozjen Kutajer kienet irċevit aktar minn 46,000 euro għas-senserija ta' palazz fl-Mdina li jiswa ma' 3 miljun euro biex dan jinxtara minn Jorgen Fenech. In-negozjati kienu waqfu ħesru meta Fenech ġie arrestat fl-2019. L-investigazzjoni tad-Dipartiment tat-Taxxa qed tiffoka propju fuq dawn is-46,000 euro illi ħadet id-deputat Laburista. Jirriżulta li din l-investigazzjoni ilha għaddejja minn frar u minkejja qed tkun investigata fuq dħul ta' eluf ta' euro, Kutajer xorta qed tagħżel li żżomm posta fil-Grupp Parlamentari Laburista u l-Prim Ministru jidher li huwa komdu b'dan kollu għaliex ma keċċiex. Il-ħadd li għadda f'post fuq il-medja soċjali Rozjen Kutajer kitbet messaġġ b'attakk qawwi. Kellhom skop ċar li lili ikisruni iżda mhux se jirnexxielhom. Bid-deputat Laburista tirritalja b'saħħa kontra l-Kummissarju tal-Istandards fil-ħajja pubblika u tgħid li se tibqa' fil-Parlament u żżomm is-siġġu f'isem il-Partit Laburista.